Għal din is-sena r-rikonoxximent tal-servizz ta' kwalità ngħata lil Janice Darmanin tal-ħidma impeccabbli li saret minnha bħala assistenta kap fl-iskola SS Primarja tal-Ħamrun. Net News iltaqa' mal-ex preżentatriċi ta' Net Television Janice li spjegatilna kemm dan l-unur ifisser għalija, unur li qatt ma ħadmet għalih iżżamnitu għax verament trid tara soċjetà aħjar billi ħadmet lilin mid-doveri tagħha. Ħdimt ħafna għaliha biex naraw li it-tifel mhux jiġi l-iskola u jitlaq, imma qed jieħu xi ħaġa miegħu. Mhux għal dak iż-żmien biss, imma għal ħajtu. U allura dan l-unur ifisser li ngħid għall-inqas xi ħaġa minn dak l-affarijiet li għamilt f'dak iż-żmien kien tajjeb. Fil-fatt, Janice temmen li l-edukazzjoni ta' tfal għandha tmur lil minn dik akademika u tiffoka wkoll fuq l-emozzjonijiet li tfal jgħaddu minnhom ta' kuljum. Jiena ma nemminx li dik il-parti akademika biss hija importanti. Hemm ħafna ħiliet oħrajn li rridu ngħaddu lill-istudenti tagħna. U dan kien jiġi applikat f'din l-istess skola mill-edukaturi kollha. Konna naħdmu mal-familji wkoll, konna naħdmu ħafna fil-klassi biex naraw kif se nimpruvjaw dak l-edukazzjoni nistgħu nagħtu lit-tfal tal-iskola tagħna. U ovvjament bħala assistent kap kont ngħin forsi iktar fit-tmexxija ta' dan kollu. Naħseb li bekk li l-kollegi jinnominawni għal dan l-award. Illum il-ġurnata Janice taħdem fuq skala ikbar fejn permezz tar-riċerka tista' tgħin lill-edukaturi kif għandhom itejbu t-tagħlim tagħhom biex fl-aħħar mill-aħħar l-istudenti jikbru indipendenti. Dik xi ħaġa li verament kieku nixtieq għall-futur li t-tfal tagħna jkunu kapaċi jitgħallmu waħedhom. Kristin Mamo, Net News.